Għal madwar 120 studenta tal-Iskola Sekondarja ta' Bormla flimkien mal-allima tagħhom, il-ħamis kienet ġurnata differenti. Fl-Sports Day tal-lum l-allima ta' din l-iskola għaqdu flimkien tarif u informazzjoni flimkien ma' attività fiżika biex waslu l-messaġġ li l-kura tal-ġisem u l-ħarsin tas-saħħa għandu jittieħed f'aspett holistiku. U naħseb din ħaġa li semmejna l-Healthy Living Day, jiġifieri anke daħħalna wkoll l-aspetti ta' hygiene kif inżommu rwieħna. U ġifieri barra li kienet bħas-soltu qisu il-mod tradizzjonali li jiffoka fuq l-isport, għandna ħafna attività sportiva u fl-istess ħin ukoll qed indaħħlu wkoll dal-aspett ta' li tikol b'saħħtek. Kienu organizzati diversi attivitajiet ta' eżerċizzi fiżiċi sew fil-kumpless sportiv innifsu kif ukoll mixjiet fil-madwar. Fl-istess waqt l-istudenti ġew mogħtija krema bħala protezzjoni għall-ġilda mill-ħsara tax-xemx. L-istudenti ingħataw ukoll frott u ilma, filwaqt li fi gruppi ingħataw tarif dwar l-aktar ikel nutrittiv u meħtieġ għall-iżvilupp fil-ġisem. Saru wkoll sessjonijiet ta' informazzjoni dwar l-iġene u l-kura tas-snien. Nagħmel eżerċizzju u noqgħod attent x'niekol. Minn barra li huwa mod ta' kif ibijat il-mard, dan huwa ta' benefiċċju u żvilupp mentali. Iva jgħinni ħafna x'ikoll iktar konċentrament hemmhekk fuq dak li qed nagħmel. Il-Healthy Living Day huwa mezz li toħloq aktar kuxjenza dwar is-saħħa fost iż-żgħażagħ u bekk ikollna soċjetà aktar b'saħħitha.